Ninsab għal-qalbi ħafna għaliex ninsab ħdej Mary Rose mifsud inti traduċejt id-djarju ta' Anne Frank. Nixtieq insaqsik mill-ewwel kif kienet din l-esperjenza. Esperjenza kienet affaxxinanti għaliex kienet xi ħaġa illi kont dejjem smajt biha, kont rajt il-ktieb meta kont żgħira, ma kont insejtu kollu ħlif l-idea li speċi kienet maqbuda minn Nazi, ma kont niftakar xejn iżjed. Mbagħad wara li sirt traduttriċi, gradwajt bħala fit-traduzzjoni, xtaqt nibda nittraduċi xi ħaġa sabiħa hekk worthwhile. U ftakart fil-ktieb ta' Anne Frank u bdejt nittraduċi. U sibt li kelli nagħmel ħafna riċerka biex nifhem sew x'kienet qed tgħid. Tallimt ħafna, għax bil-fors titgħallem meta tkun qiegħda tfittex u taqra. Kienet ukoll ta' sfida għaliex l-ewwel nies kelli problemi biex nakkwistaw il-copyright għal raġuni li kienet mhux ħażin. U ovvjament jiena ma rridx illi nibda nittraduċi u nagħmel ħafna xogħol u mbagħad jinħela għax ma jiġix ippubblikat. U l-pubblikaturi kien hemm ħafna li beżaw għax kienet naqra jibsa is-somma. Imma mbagħad intqajt mal-pubblikatriċi jew id-direttriċi tad-dar tal-pubblikazzjoni Faraxa u dina b'kuraġġ kbir daħlet għal biċċa xogħol. U pubblikatu u daħlitu fil-Kullana. Il-Kullana hija serje ta' kodba li qed tippubblika l-Faraxa. Ta' kodba ta' ċertu portata. Dan kien wieħed minnhom. Semmejt li anke li qrajt id-djarju meta kont żgħira u għajnejk xalu dak il-ħin, imma x'ifisser għalik id-djarju ta' Anne Frank? L-ewwel nies l-awtriċi hija mara. Allura diġà hemmhekk hemm ċertu affinità. Għaliex kif nafu aħna, issa forsi l-affarijiet qed jitbidlu. Imma kif nafu il-maġġoranza ta' nies illi nafu bihom li kitbu kodba huma kważi dejjem irġiel, anki l-iskola, kważi dejjem rajna u studjajna kodba ta' irġiel. Ħafna drabi n-nisa ma tantx jekk mhux xi waħda l-ewwel hemm ma tantx isemmuhom, allura din mill-ewwel ħassejt ċertu ġibda lihom. Lejha, sorry. Imbagħad ukoll il-fatt li kitbet taħt dik il-pressjoni kbira. Meta ġifieri dina kienet qed tistaħba u l-periklu ma kienx żgħir, il-periklu kien li jekk tinqabad tmur għall-mewt. Kif fil-fatt ġara. Hi ma kienitx gassjata bħal ħafna nies oħra, però baqgħet ġol l-kamp ta' konċentrament imbagħad ħadet it-tifu u mietet bekk. Ma ġifieri l-biża' kontinwu dak li kien. Nista' nsaqsik x'relevanza għandu għalik illum il-ġurnata? Jiena naħseb illi meta nkiteb kellu ħafna relevanza, imma llum għandu iżjed. Pereżempju, x'naraw u x'nitalmu mill-ktieb ta' Anne Frank. Naraw illi il-bniedem qisu joħloq ħruxija għal fuq bniedem ieħor. U nafu li Anne Frank ġifieri batiet għax bniedem wieħed fil-bidu rrid jeqret razza sħiħa tal-lut. U hi pers li kienet ludija nqabdet fil-biċċa xogħol. Illum qed naraw xi ħaġa simili li qed tiġri. Għaddej ġenoċidju ieħor tal-inqas wieħed għax minn dak iż-żmien għaddew ħafna fid-dinja. Qed naraw ir-Russja invadiet pajjiż indipendenti, pajjiż li m'għamel xejn u daħlet fuq il-pajjiż tal-Ukranja, kisritu, qatlet in-nies u d-dbatija mhux biss li għaddejja bħalissa li għad irridu naraw. Jiġifieri jekk aħna kien relevanti, jekk naraw li kien relevanti l-ktieb qabel, issa qed naraw li l-periklu għadu jeżisti. U jekk il-bniedem mhux se jitgħallem ċertu lezzjonijiet,
se nkissru xulxin. Issa nafu koll ix-xogħol li għamilt inti jinkludi wkoll noti b'informazzjoni importanti, forsi tista' tgħidli iktar fuq hekk? In-noti, fil-fatt in-noti ma kinux fil-ktieb oriġinali, jiena dana incidentalment dana kien il-ktieb li traduċejt minnu u jsejħulu l-edizzjoni definittiva għaliex inkiteb il-traduzzjoni saret wara li reġgħu instabu ċerti karti li ħadd ma kien jaf bihom, partijiet mid-djarju. Għalhekk edizzjoni definittiva, imbagħad Messotti li traduċiet dan daħli inkludithom. U allura qiegħed. Issa jiena minn dak, però da ma fihx noti. Jiena xtaqt illi peress li qed nikteb għal udjenza Maltija, il-Maltin ikollhom ċerta informazzjoni issa llum minn fuq l-internet issib kemm trid, imma ħafna nies m'għandhomx il-ħin li qogħdu jmorru jfittxu kwalunkwe ħaġa. Allura li għamilt noti fuq ħafna personaġġi li jidhru, ħafna postijiet, affarijiet punti tal-istorja, jiġifieri, u għamilt ukoll fejstajt paragun bejn dak li kien qed jiġri fl-Olanda skont kif qed issemmih Anne u dak li qed jiġi Malta. Infatti kont se ngħidlek għax aktar kmieni waqt li bdejna nitkellmu bdejt nieħu pjaċir nara l-mod anke kif timmarka. Tista' forsi semmali xi ħaġa jew għal qalbek jew li missitek, forsi taqralna xi ħaġa. La saqsejtni fuq in-noti, ħalli nibdew l-ewwel b'referenza għal waħda min-noti. Iva. Waħda min-noti hija fuq il-black market. Issa Anne issemmih kemm il-darba u jiena xtaqt li għal min jaqra ikun l-idea tkun ċara x'kienet u kif kien jaffettwa lilna wkoll. U n-nota hija di. Minħabba l-iskarsezzi ta' żmien il-gwerra u l-fatt li ma kontx tinqeda għal kollox bir-raxin, in-nies kienet tipprova tixtri bil-kontrabandu jew bil-black market kif kien magħrufa u Malta s-suq iswed minħabba l-influenza Ingliża. Anne issemmi kemm il-darba u tajt li Miep kienet tipprova tixtrilhom il-bżonnijiet b'dan il-mod. Saħansitra l-kodba tar-raxin infushom kienu jistgħu jinxtraw bil-black market kif naraw fl-istess ittra. L-oġġetti hekk mixtrija kienu jiswew mitqlu deb. Tajdilna Hilxum li f'okkażjonijiet speċjali kienu jixtru ċertu ikel bil-kutrabandu minkejja li żewġ libbri kafè kienu jiswew paga ta' 15. L-istess kien jiġri hawn Malta. Tajdilna Lina Brogdov bajda waħda kienet 2 and 6, ġixelin u 6 soldi. U nofs friskun ħalib tal-Moza 15 xelin. Din kienet ir-realtà ta' kuljum. U biex jippruvaw itaffu d-batija li kienet tikkawża, il-Maltin kienu jivvintaw u jkantaw xi taqbiliet. Biex jippruvaw jikkontrollaw dan il-kontrabandu, il-gvernijiet kienu jużaw strateġiji diversi. Anne, fit-19 ta' Marzu 1943, issemmi waħda minnhom li l-karti ta' 1000 gilder ma kienux se jibqgħu jgħoddu u dan kien se jagħti daqqa ta' ħarta lill-bejjija tal-black market. Fil-fatt il-gvernatur Ġermaniż fit-13 ta' Marzu kien iddikjara li kemm il-karti ta' 1000 u kemm dawk ta' 500 ma kienux se jibqgħu validi. Interessanti wis. Issa dan il-ktieb rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Xi fisser għalik u għall-karriera tiegħek? Unur kbir li tkun irbaħt Premju Nazzjonali. Sodisfazzjon kbir għalija illi milix daqshekk fil-mistier biex ngħidu hekk għax dan it-tielet ktieb li traduċejt, ġifieri milli m'għandix kwantità wara ismi. Imma nispera illi dan is-sodisfazzjon tiegħi ma jibqax sodisfazzjon personali biss. Nispera illi kollu effett fuq it-tfal speċjalment l-istudenti tal-iskejjel. Għaliex forsi minħabba l-premju li l-ktieb itih ċertu promozzjoni, l-istudenti u l-allima jitħajru jippromovuh fil-iskejjel. U bekk
jitalmu ħafna affarijiet illi kif diġat għalla ħares ma nitalmuhomx. Ekku, qed wassalni għal mistoqsija oħra, x'nixtieq insaqsik allura, jekk ikollok tgħaddi messaġġ lil dawk li forsi jaspiraw illi jikdbu jew jitraduċu xi xogħol. X'ikun il-messaġġ tiegħek? Jiena li qed ngħid fuq l-esperjenza personali, meta mort nistudja traduzzjoni, sibt illi ma jaqbilx li aspirant traduttur imur fuq it-traduzzjoni mill-ewwel. Għaliex biex titraduċi titkun mitħla ta' għall-inqas żewġ ilsna, tal-inqas, għax ħafna drabi jkollok bżonn oħrajn. Imma tal-inqas nej, allura ma jaqbillekx tibda bit-traduzzjoni, ħu ċertu taħriġ f'lingwa jew tnejn. Imbagħad mura traduzzjoni ħalli inti ikollok fuq ixtaqa u barra minn hekk sintendi iżjed ma jkollok talim u iżjed ma jkollok tarif u taħriġ, iżjed tossok komda. Mary Rose, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek u awguru proset kbira. Nirringrazzja lilek tal-istedina.